Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis inġbarna l-ottava tal-Eid. Il-liturġija tal-kelma tkellimna dwar dan Ġesu li jidħol fiċ-ċenaklu, għal volja kienu bil-bibien magħluqin, jidħol f'kamra fejn kienu moħbijin l-apostli. Jidħol biex jagħtihom anke il-paċi. Il-paċi tfisser il-maħfra u l-imħabba. Kellhom ukoll qed nagħmlu t-tifkira tal-ħadd tal-Miżerikordja, ta' Ġesu tal-Miżerikordja li jaħfer u jħobbna b'imħabba kbira. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija l-ewwel ħaġa li nagħmlu jew nirrikonoxxu li għandna bżonn il-maħfra u nitolbu maħfra lil dan Ġesu li tant iħobbna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li jilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli, l-qadisin kollha u li jilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna l-tijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bejn il-Missier. Int li tneħħi b'nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi b'nubiet tad-dinja il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis,
Inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla, amen. Għanna f'vist xkejken illum il-ġbir kollu li qed isir fid-djoċesi ta' Għawdex qed imur għal tiġijiet tas-seminarju, il-post fejn jiġu mħejjija s-saċerdoti ta' għada. Ejjew nkunu inkomplu nitolbu għal aktar vokazzjonijiet u nsostnu lil dawn iż-żgħażagħ bl-offerta ġeneruża tagħna. Nitolbu. U Alla taħnina bla tarf matul dawn il-festitalejt inti tħeġġeġ il-fidi tal-poplu għad-dejs tiegħek. Għawweħ ukoll fil-grazzja li tajtu biex kulħadd jifhem bid-den kollu, bliema ħasejl tnaddaf, bliema spiritu tnissel mill-ġdid u bliema dem infeda. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Spiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. L-att ta' dawk li kienu jemnu fil-mulej kien dejjem jiżdied. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Bis-saħħa tal-Apostli kienu jsiru ħafna sinjali u mirakli fost il-poplu. U huma l-koll qalb waħda kienu jinġabru fl-imkien fil-portiku ta' Salamun u ħadd mill-oħrajn ma kien jissogra jissieħeb magħhom, imma kulħadd kien ifaħħarhom ħafna. L-att ta' dawk li kienu jemnu fil-mulej, kemm irġiel kemm nisa, kien dejjem jiżdied u joktor. Hekk li kienu wkoll iġorru l-morda tagħhom fuq sodot u mtiraħ u jqeduhom fil-pjazzett biex xin jgħaddi Pietru jaqam qari d-del tiegħu fuq xi ħadd minnhom. In-nies kienu jiġu mill-bliet ta' madwar Ġerusalemm, iġorru l-morda u lil dawk li kienu maħkuma mill-ispirti mniġsa u l-koll kienu jitfejqu. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, ngħidu flimkien faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb. Ħajjgħidu li Iżrael għal dejjem it-tjiba tiegħu, ħatajt dar Aron għal dejjem it-tjiba tiegħu, ħajjgħidu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tjiba tiegħu. Ngħidu flimkien faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-aġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu nitennew fih. Ngħidu flimkien faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. Ejja nitolbuk mulej salvana, ejja nitolbuk mulej għatina r-risq. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, mberkukom minn dar il-mulej. Jahwe u Alla u id-dawl tagħna, ngħidu flimkien faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. It-tieni qari. Jien kont mejjed u ara, jien issa ħaj għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena Ġwanni, ħukom u sieħeb tagħkom fit-taħbit u fis-saltna u fis-sabar ma' Ġesu. Jien sibt ruħi fil-gżira jisimha Patmos minħabba l-kelma talla u ġbija ta' Ġesu. Darba f'jum il-mulej ħassejtni merfuħ fl-ispirtu u minn warajja smajt leħen qawwi bħal ta' tromba jgħidli kull ma tara niżlu fi ktieb u ibatu lis-7 knejjes. U jien dort biex nara min kien jagħti kellimni u kif dort rajt 7 kandelabri tad-deb u f'nofs il-kandelabri kien hemm wieħed qisu iben ta' bniedem liebes libsa twila sa wiċċ saqajh b'sidru mħażżem bi ħżim ta' deb. Jien kif rajtu u qajt jisni mejjed f'riġrejh. Iżdur ressa idu l-leminija fuqi u qalli tibżax, jienu l-ewwel u l-aħħar, jien il-ħaj, jien kont mejjed u ara jien issa ħaj għal dejjem ta' dejjem. U għandi jinsabu l-imfietaħ tal-mowt u ta' post il-mejtin. Ikteb kull ma tara kemm il-ħwejjeġ li hawn issa u kemm dawk li se jiġru l-qudiem. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla. Kjoġobkom nqumu bl-iqfa l-Evanġelu. Tumas emmin ta' xtrajtni jgħid il-mulej, ħen jien dawk li marawx u emnu.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżza mill-lud bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu qgħad f'nofshom u qalilhom isliem għalikom. Kif qal hekk urihom idejhu ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw il-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom isliem għalikom, kif il-missier bagħat li jekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispiritu Santu. Dawk li taħfru dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommulhom dnubietom ikunu miżmuma. Tumas wieħed mit-tnax jgħidulu t-tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna lill-mulej. Iżda qalilhom ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħedx sebej fuq il-marka tal-imsiemer u jidi fuq ġenbu, jien ma nemmenx. 8 jiem wara d-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa imma Ġesu daħal. Qagħad f'nofshom u qalilhom isliem għalikom. Mbagħad qal lil Tumas ġib sebek hawn wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi iżda emmen. Wieġbu Tumas u qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmint għax rajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temmnu li Ġesu hu l-Messija l-Iben ta' Alla u biex twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu biedna. Fil-ħajja tagħna kemm u diffiċli biex nakkwistaw il-fiduċja ta' xi ħadd. Illum il-liturġija tkellemna fuq il-fidi. Fidi, fiduċja. Il-fiduċja titlob l-imħabba u mingħajr l-imħabba ma jkunx hemm fiduċja. Dawn huma fuq xi Alla jibni fuq l-umanità tagħna. Jien biex inħobb il xi ħadd, biex nibda nafda l xi ħadd, irrid inkun nafu. U biex inħobb xi ħadd irid inkun nafu, tgħidli fader, hemm dik il-persuna tħobba, ngħidlek la naf x'isimha, la naf min hi, la qatt iltqajt magħha. Tgħidli jisimha so and so u toqgħod hemmhekk. Nafa jien għal dik il-persuna, ma nafix. Nista' nafda, noqgħod lura. Issa ġieli jiġrilni hekk aħna fil-ħajja tagħna ma' Ġesu. Nafu lil Ġesu jiena u jien mela ma nafux fader. It-tieni persuna tat-Trinità mhux hekk tgħallmilna fid-dottrina. Ma dan ifisser li nafuh il-Ġesu. Iltqajna miegħu, għandna relazzjoni miegħu. Jew naf li t-tieni persuna tat-Trinità ġie fid-dinja miet u qam. Jien biex insir naf persuna, rrid niltaqa' magħha, nieħu kafè, nitkellem, noħroġ niekol mal-persuna. Imbagħad insir nafa, imbagħad tibda tikber il-fidi fija din il-persuna. Nibda nikber fl-imħabba lejn din il-persuna. Jekk jien ma niltaqax ma' Ġesu, fil-kelma, x'il-Ġesu fil-kelma, fil-Vanġelu rridu niltaqgħu miegħu. Il-Ġesu illum ma nistgħux niltaqgħu miegħu fit-triq għax ġie miet u rxoxta. L-uniku mod biex niltaqgħu ma' Ġesu rridu naqraw il-biografija tiegħu, il-ħajja tiegħu. Jekk jien ma nkunx familjari mal-kelma ta' Alla, ma nistax nikber fil-fidi. Il-fidi tiġi mis-smieħ tal-kelma ta' Alla. Għax illum il-Vanġelu jkellemna fuq il-fidi. Jkellemna fuq dawn l-apostli illi wara li jiexu 3 snin ma' Ġesu ġiet nieqsa l-fidi anke meta kien magħhom ta'. Fil-fatt x'għamlu dawn, bħalma jiġri fil-qalb tagħna, meta m'hemmx fidi f'Alla,
il-qalb tagħna nagħlquha anke spiritwalment. Bħalma jiġri fil-ħajja, jekk hemm persuna ma tafdajiex, m'għandekx fiduċja fiha, m'għandekx fidi fiha, mhux ħadd tmur tiftaħ qalbek magħha. Ovvjament, inti tiftaħ qalbek ma' min għandek fiduċja. Id-dnub jgħalqilna qalbna lejn Ġesu. Għax id-dnub hekk jagħmel, bħal mamlu l-Apostli. Il-Vanġelu jgħidilna kienu magħlu ġa kamra, ma jgħidilniex iċ-ċenaklu, kienu magħlu f'post. Aħna konkludejna li hu ċenaklu, però mhux bil-forsi huwa ċenaklu. Kienu magħluqin. Għaliex kienu magħluqin? Il-Vanġelu jgħidilna kienu qed jibżgħu mill-lut. Però jien ma naħsibx li kienu qed jibżgħu mill-lut biss. Kienu jafu li Ġesu qam. U kienu qed jibżgħu minn Ġesu. Għalfejn taħsbu li kienu qed jibżgħu minn Ġesu. Għax kollha abbandunawh, kollha ħassew midimba fil-mument tal-prova, kollha dabbru rashom għax beżgħu il ħajamlu l-istess lilhom, isalbuhom, intom mhux magħhom miegħu kontu, intom mhux followers tiegħu. Kien kullum għandna l-Instagram, kellhom l-Instagram dak iż-żmien kienu jkunu followers jew Facebook followers. U beżgħu li jissalbu miegħu u dabbru rashom. Jaf kemm nagħmlu aħna fil-ħajja tagħna din. Int ma' Ġesu, xi knisja biex nidru sbieħ. Forsi ġie għall-ħares qatta, ma forsi ġie li għamilta jien bl-azzjoni tiegħi. Imma dawn l-apostli kienu beżanin, tinsewx li kollha abbandunaw u qed minnhom ċaħdu għad-direttura li kien il-kap tal-Knisja Pietru. Ieħor Tomas, it-tielet personaġġ, kien dieħel u ħiereġ miċ-ċenaklu dan, mi jafx kien ifittex. Hekk qatt nirrifletti fuq dan. Jiena hekk naħseb li Tomas kien semma li Ġesu xoxta ma rifittxu. Għax ma kienx qed jemmen li qam, jien ngħid li kien barra miċ-ċenaklu, jien dan irrid narah jekk qam, irrid niltaqa' miegħu, irrid immissu. U mar fiċ-ċenaklu lura u sħabu ma rnexxilhomx jikkunvinġuh. Għaliex ma rnexxilhomx? Għax aqqas huma stess ma kienu konvinti. Għax kieku kienu konvinti kienu joħorġu barra, ixandru li Ġesu rixoxta. Għalhekk kultant aħna ma nxandruhx il-Ġesu, għax maħniex konvinti għadna ma ltqajniex ma' Ġesu fil-kelma tiegħu fl-Ewkaristija. Nafuh il-Ġesu, it-tieni persuna tat-Trinità u ma nafu xejn, qatt ma ltqajna miegħu. Imbagħad jidħol Ġesu hawnhekk is-sabiħ ta' Alla anke fejn hemm id-dnub, anke fejn hemm l-eluq tal-qalb jidħol bil-grazzja. Jien ġelettilkom Ġesu ma jiżgassax il-bib ta' qalbna. Ġesu jirrispettana, però bil-grazzja jidħol. Imma hemm kamra fil-qalb tagħna li ma jidħolx fiha, il-kamra tal-libertà. Fuq f'dak il-bib tal-qalb tagħna iħabbat u jħalli lilna niftħulu għax Alla jħallina fil-libertà. Bħalma ħalla lill-Apostli. Imma x'indaħal Ġesu, x'għamel Ġesu x'indaħal? 3 darbiet. Il-paċi magħkom. Qed jgħidilhom jiena ħfirtilkom ma ġejċaw biex inċanfarkom. Kieku jiena kont Ġesu u kelli 11 ħabib jew 12 wieħed ittradini, liħor beni u xin kienu fil-moment li għandi bżonnhom ħarbu, kif kont nidħol hemm kont najjarhom tajjira kif kienet mis-liġi u x'hekk. L-ewwel ħaġa li tiġi moħħok meta inti fdajt il-12 ħabib u kollha min ittradik, min bijek u min ħarab ta' bniedem li jien kont intihom ċamata kif tmiss liġi u forsi kont inkellemhom mhux sewwa u noħroġ il-barra. Ġesu ma jagħmilx hekk magħna. Għalhekk kienu beżanin l-Apostli flok ma ċanfarhom. Flok ma ċanfarhom għalhom il-paċi magħkom 3 darbiet. Darbtejn l-ewwel darba u mbagħad kien hemm Tomas magħhom. Il-maħfra rridu nagħmlu esperjenza tagħha. Hawnhekk jidħol il-Miżerikordja. Papa Ġwanni Pawlu II fit-2001 għamel dan il-ħadd ta' l-ottava tal-Eid il-ħadd tal-Miżerikordja ta' Ġesu. U għal dan il-Vanġelu għamlu il-maħfra ta' Ġesu. Il-qrar lil Tomas x'qallu l-iktar wieħed li ma rridx jemmen. Għamillu l-esperjenza tal-qrar. L-esperjenza tal-qrar hija tpoġġi jidek fil-qalb ta' Ġesu.
Allwejja, daħħal subajk fil-qalb tiegħi. Esperjenza il-maħfra u tara kif il-fidi tiegħek tikber, għax jiena nemmen f'xi ħadd iktar ma jaħfirli. Għax iktar ma jaħfirli iktar iħobbni. Jekk jiena ħabib tiegħi offendejtu u ħafirli, tikber il-fidi tiegħi fih. L-esperjenza tal-maħfra tkabbar il-fidi fina. Għalhekk tkun iblaħ meta Ġesu fil-qalb sejjaħlek biex tmur tqerru ma tersaqx għal-qrar. Kma npoġġu xidejna fil-qalb ta' Ġesu u nesperjenzaw il-maħfra, Ġesu mhux ħajċanfarna. Palma ma ċanfarx l-apostli, irid itina l-maħfra u noħorġu bil-kliem sabiħ li qal Tumas, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Fejn ħansib bħalek jiena? Li noffendik 4 darbit kuljum u 4 darbit kuljum taħfirli, li ma bniedem jimxi hekk miegħi, Alla biss. U għalhekk ma nistax ma nħobbokx mulej. U għalhekk ma nistax ma niġrix warajk. U din hija l-esperjenza tal-Eid. Din hija l-esperjenza li għamlu l-apostli ħadd fuq l-Eid u din hija l-esperjenza li rridu nagħmlu aħna. Nersqu għand Ġesu, ndaħlu jdejna fil-kustat tiegħu u nesperjenzaw il-maħfra ta' Ġesu. Ħalli jkollna dak il-ferħ etern tal-Eid ta'. Jiena naħseb qed ħafna biżejjed nirriflettu ftit fuq dan li jedna ta'. Alla jħobbna b'imħabba tal-ġenna, qas nafu kemm aħna. Għalhekk nersqu lejh u nitolbuh maħfra ta' jekk għandna bżonn. Ovvjament, u nintaqgħu miegħu 3 punti semmejt, nintaqgħu miegħu fil-Bibja, fil-kelma talla, għalhekk importanti minn qed niġġudika l-ħadd ta' ma nistgħu naslu fil-ħin għal qudiesa ma nitilfux il-qari, għax il-qari huwa il-kelma talla. Jekk jien ma nismax il-kelma talla, ma nistax nħobbu aktar il-Alla. Nesperjenzaw jekk għandna bżonn nirċievu l-Ewkaristija, ma jekk għandna bżonn ukoll nesperjenzaw il-maħfra billi nersqu lejn is-sagrament tal-qran. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Hekk qalbna ferħana nqumu bil-wieqfa flimkien nistqarru dak li nemmnu fih, il-kredu. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mlej wieħed Ġesu Kristu, ben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Nisel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-3 jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tal-assemu jiet fuq l-emin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġa' fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti Jeżis induru lejn il-Missier fit-talb u nofrulu l-imħabba tagħna u ngħidulu isma' talbna mulej. Isma' talbna mulej. Nitolbu għal-Knisja sabiex fija s-salta l-imħabba tal-aħwa li jilaqwa xhieda ta' Kristu li juħaj fostna nitolbu isma' talbna mulej. Tolbu għal-mexxejja tal-ġnus sabiex jaħdmu ħalli tinsab soluzzjoni għal-waqfien mill-gwerer, speċjalment mill-gwerra tal-Ukranja. Biex il-popli jgħixu fis-sliem nitolbu. Għal dawk kollha li mtaqlin fil-fidi tagħhom biex bħal Tumas iħallu lil Kristu jidħol f'qalbhom nitolbu isma' talbna mulej. Tolbu għalina biex nifmu li l-quddiesa ta' kull nhar ta' ħadd hija stedina ta' Kristu xoxtlilna ħalli nkunu nistgħu niltaqgħu miegħu fil-kelma u fl-Ewkaristija nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu nitolbu l-mulej biex iqawwi lill-familji tagħna f'imħabbithom u għamel li l-morda u dawk li jduru bihom isibu kull kuraġġ fik nitolbu. U Alla, inti għani fil-ħniena għatina li nħossu funa l-ħarsa ta' mħabtek
sabiex ngħixu dejjem fl-imħabba tiegħek u bejnietna bi Kristu Sidna. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, della tua bontà abbiamo giunto a questo giorno. Frutto del lavoro dell'uomo lo presentiamo a te perché diventa per noi una fonte di salvezza. Benedetto nei secoli, Signore. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lejn l-offerta tal-poplu tiegħek u tal-ulied li twilidna mill-ġdid biex dawk kollha li ġġeddu bl-istqarrija ta' ismek u tal-magħmudija jiksbu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar nxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sakrifikat Kristu il-ħaruf tal-Għid tagħna. Bih li tiddaw li twildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għall-fidili. Għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid mxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek u jgħidu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Fil-ola tas-smewit, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sir jirnata biex miraj ħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam ta' l-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġarat il-ħajr. Tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, x'dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu u nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xorxbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nħidu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħudna nitolbuk, ftakar f'dawk li raqdu bit-tama tal-qawmien. B'mod partikolari llum nitolbu għar-Roħ Carmen u Lino Għaxa li għalihom qegħdin nofru dan is-sakrifiċċju tal-quddiesa. Nitolbuk mulej iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jiena talilek Alla missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ekk qudiem l-imħabba ta' dan Ġesu, miżerikordjuż, li dejjem lest li jaħfrilna ħtijietna, ejjew bil-qalb ngħidu t-talba li għallim nibnu u ngħidu flimkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sama hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib. Iżda eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa kull inkwiet, għana u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu int li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarix lejn ħtijietna. Żaħres lej il-fidi tal-Knisja tiegħek, għat jaslimu l-għaqda li inti trid fija, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lina se nitqarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla. Dan huwa dak li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħinjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lina se nitqarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem ammen. Id-dem ta' Kristu ħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Nirringrazzjaw il-Ġesu li ġie fil-qalb tagħna, daħal fil-qalb tagħna, ħabtilna u aħna ftehnilu. Ġab il-ferħ fil-qalb tagħna, ferħ li ma jispiċċa qatt, ferħ li mhux kif tagħtihulna d-dinja ma kif jagħtihulna Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox, li jitqarbina li għamilna bis-sakrament tal-Għid, tibqa' dejjem tagħmilna l-ġejd fir-ruħ bi Kristu Siedna. Għandna żewġ avviżi osra. Il-Lezzju Divina matul dawn il-ħdud tal-Għid li Sqof Anton Tewma se jkun qed imexxi l-Lezzju Divina fis-7 ta' flaxja minn dan is-santwarju. Neħġukom sabiex tattendu, sabiex nitmantnew bil-kelma ta' Alla li tiġi infissra lilna mill-Isqof tagħna. Dawk li ma jistgħux ikunu preżenti jistgħu jsegwu din fuq il-mezzi tas-soċjali tad-Djoċesi ta' Għawdex. Facebook għandhom sajt jisimha Djoċesi ta' Għawdex u tkun dirett hemmhekk. Inħeġġiġkom biex tisemgħu dak li għedna llum biex insiru nafu lil Alla, irridu nisemgħu l-kelma tiegħu. Lezzju Divina hija l-ispjegazzjoni tal-Vanġelu tal-lum. U l-Isqof jagħmilhom verament sbieħ, nafx qed ngħid għax insegwih jiena, ġifieri tiswilkom ħafna minn ikollu ċans. Fakkarkom l-aħħar messaġġ għotja tad-demm inħeġġu lil minnu f'saħħtu biex illum il-ħadd 24 ta' April imur jagħti d-demm li huwa tant bżonn, din hija karità kbira, jekk kull min jagħti d-demm qed jgħin 3 persuni għax il-borsa tad-demm taqasam fi 3 partijiet. Mit-8 sassija fil-Berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajba.